Il-Prim Ministru Gonzi ċedi għal pressjoni tal-Oppożizzjoni u biex jevita milli jressaq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar id-dritt tal-assistenza għall-avukat waqt interrogazzjoni tal-Pulizija ippubblika l-liġi li kienet ilha 7 snin fuq l-iskaffa. F'dawn il-jiem il-Gvern kien daru mal-ħajt se jagħmel għaliex wara li l-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono ma kkommettix ruħu kif se jivvota fuq il-mozzjoni meta tersa quddiem il-Parlament. De Bono qal li l-Oppożizzjoni qiegħda tagħmel dmira għalhekk il-Ministeru tal-Ġustizzja ppubblika l-liġi biex jevita sitwazzjoni imbarazzanti fil-Parlament. Il-Partit Laburista reaġixxa għal din l-aħbar waqt li wera s-sodisfazzjon tiegħu għaliex inkiseb dritt ieħor jgħid li d-deċiżjoni li tkun ippubblikata din il-liġi ma teħdiġ għaliex il-Gvern kien konvint minnha iżda li Gonzi inqabad f'paniku. Tantu hekk li sal-jiem li għaddew il-Ministeru tal-Ġustizzja kien qed jgħid li l-liġi se tidħol fis-seħħ matul is-sena, iżda kollox inbidel fi ftit jiem. Id-deputati Laburisti José Herrera u Michael Falzon li ppreżentaw il-mozzjoni qalu li kienet l-instabilità tal-Gvern li ġelet lil Gonzi jippubblika l-liġi għaliex kien konvint li ma kellux maġġoranza fil-Parlament. Għaldaqstant jgħidu li din hija rebħa l-Partit Laburista u għad-drittijiet ċivili.